Kulħadd jaf kemm importanti s-saħħa ta' bniedem u fi żminijiet tal-lum ħafnuma dawk li huma konxi minn dan u jagħmluhom kollox biex jieħdu ħsieb saħħithom. Aħna din is-sena fl-iskola ħsibna biex il-koll insiru aktar konxi ta' dan u għalhekk kellna ħafna attivitajiet fl-iskola biex iħerġuna nagħtu aktar każ ta' saħħitna u nevitaw kemm nistgħu dak kollu jistgħmlilna ħsara. Fl-entratura tal-iskola kellna bols li minn żmien għal żmien jiġbdulna l-attenzjoni ta' dak li jista' jgħinna biex ngħixu biex nieħdu ħsieb saħħitna. Ftit wara l-bidu tas-sena, eżattament fl-14 ta' Novembru fakkarna jum id-diabete. Għal dan il-lan kellna l-mismalija li għamlet laqa fejn lilna l-istudenti ġiet mogħtija informazzjoni dwar id-diabete. U x'għandna nagħmlu biex nevitawha. F'parents meeting li kellna aktar tard f'Novembru b'inizjattiva tal-għalliema mill-iskola stess, seta' jsir it-test tad-diabete mingħajr ras il-ġenituri kollha li ġew ikellmu l-għalliema dwar il-progress ta' wliedhom. Fil-15 ottubru l-għalliema tal-Home Economics bil-għannuna tal-istudenti u għallim oħra preparaw sandwiches healthy u l-istudenti f'dik il-ġurnata ġew imħajra biex jisru dawn is-sandwiches li magħhom ġiet mogħtija wkoll frotta. L-għażlemin għall-Home Economics jridu ngħidu wkoll li matul is-sena fil-parti ta' tisjir ta' suġġetti jiġi mod importanza kbira lill-preparazzjoni tal-ik li jkun tajjeb għas-saħħa. Biex bekk kemm l-istudenti kif ukoll tad-dar jifhmu l-importanza li nżommu l-bogħod minn ċertu ikel li fih xogħol hija ħafna tokkol. Il-form 4 kellhom taħdita minn Mr. Silvio Spiteri dwar l-abbuż tal-alkohol. Il-form 2 b'kollaborazzjoni mal-Lombard Bank kellhom taħdita mill-PSE teacher dwar it-tpejjib u ħsara li ġib miegħu. Għanna wkoll l-exhibition li jagħkom kif rajtu qabel dħaltu hawn li fija nġabar dak kollu li għandu x'jaqsam mas-saħħa tagħna u ta' madwarna. Ila spiritwali ma nħalluhx barra. Darba fil-ġimgħa jkun hemm quddiesa fi klassi biex waħda wara l-oħra kull klassi jmissa li kollha quddiesa darbtejn. Fil-miliet fil-duluri u fl-axar tas-sena issir qudisa fil-Knisja ta' Sant'Antnin għall-iskola kollha. Darbtej fil-ġimgħa għandna d-direttur spiritwali tal-iskola, Father Saver, li jkun l-iskola darba biex jagħmel qudisa f'kull klassi u darb'oħra joħroġ studenti li ma jkollhomx lezzjoni u joħodhom sal-Kappella ta' Santa Chiara, hawn fiċin għal ftit momenti ta' riflessjoni. Qabel lejl bħala eżerċizzi spiritwali klassijiet tat-tielet sa ħames klassi marru l-Millennium Chapel alla għal mhux tas-soltu. Il-klassijiet iż-żgħar ukoll kellhom eżerċizzi b'differenza. Fil-miliet barra mill-istudenti iż-żgħar marru jaraw film, kellna wkoll logħob organizzat fl-iskola u l-kbar kellhom treasure hunt ġolbu skejt. Dan barra l-konċert u l-parties bomba li kellna. Imexxi d-disco kellna ex student li ħoloq atmosfera tal-ġen. Fil-karnival din is-sena għamilna kompetizzjoni ta' maskli, kostumi u karrijiet. U kellna wkoll fashion show tal-ilbis matul żminijiet. F'Mejju jkollna l-pedej fejn l-istudenti jiġu mħajra jġibu l-pezz tagħhom l-iskola u jkollna premijiet għal kull kategorija. Il-grupp ta' skups jew sib dak innhar li jagħmlu xi ftajja jew xi ħaġa tajba għal kulħadd. Il-grupp skups jew sib wkoll għalliema waqt il-Parents Day u jnewlilhom xi kafè. L-iskola jsiru ħafna attivitajiet sportivi li tant jogħġbu lilna l-istudenti. F'break ta' nofsinhar ikollna ħafna leagues u tournaments organizzati u din is-sena qegħdin nilagħbu kol id-dodgeball. Mhux l-ewwel darba li l-għalliema tagħna jilagħbu kontra tagħna jew anke wkoll magħna. Dan jieħdu gosbih ħafna. Fl-sports day isir sforz biex kemm jista' jkun studenti jieħdu sehem f'attivitajiet biex ħadd ma jibqa' barra. It-tagħlim ma jsirx biss mill-kotba lezzjonijiet. Nhar ta' ġimgħa wara nofsinhar l-istudenti jkollhom madwar sija kwart attività li huma jkunu għażlu minn dawk offruti mill-għalliema. Għalhekk għandna studenti li għażlu jmorru jilagħbu fil-futbol fl-università fuq it-telf, oħrajn li jtalmu jilagħbu ċess, studenti ntefgħu jieħdu ritratti,
oħrajn li jaħdmu fuq newsletter li toħroġ madwar 4 darbit fis-sena. Għandna studenti li jħobbu drama, oħrajn il-ġardinaġġ fi waqt li hemm indoor drafts u drafts. Hemm studenti jittrattaw is-suġġett tal-medja. F'dan il-ħin jintaqgħu wkoll il-kunsill tal-iskola u għandna wkoll l-school band. Departmental Guidance jaħdem ħafna biex minn barra xorta fejda li jisir kuljum mal-istudenti jorganizzaw kol laqat u ħarġiet speċjalment mal-klassijiet il-kbar biex jippreparawna għal meta nispiċċaw minn din l-iskola. F'Novembru kellna jumejn ta' taħriġ mill-ITC fejn l-istudenti tar-raba' sena ġew meħuda Radisson Hotel. L-istudenti tal-klassijiet il-kbar ġew meħuda wkoll jaraw il-kwartieri tal-Forzi Armati. F'Diċembru studenti li huma interessati f'karriera fil-computers magħluq l-SSC fejn jisgħu jmorru jkomplu jistudjaw wara l-Form 5. F'Diċembru mill-istess Department tal-Guidance ġiet organizzata orientation visit għall-ITS għal studenti bħarra għal karriera li għandha x'taqsam mat-turizmu. Ġiet spjegat lilhom il-korsijiet li jistgħu jitlu għalihom kif ukoll kellhom ikklas servuta minn studenti li diġà qegħdin jistudjaw hemmhekk. Ftit studenti oħra tiegħi jaraw l-iskola tar-restaw ta' bejgi.